Erba Maltin u żewġ Taljani ser jaqsbu bil-kajak minn Malta s-għalija biex jgħinu lil-Puttinu Cares. Din hija raba edizzjoni tal-isfida Kayak for Cancer. L-atleti ser jaqsbu fi 300 għal-vjaġġ ta' 135 mil nautiku fi 30. L-isfida ser jsir f'Ġunju skont it-temp. Dorian Vassallo l-moħħ wara din l-inizjattiva u Albert Gambina li qed taraw f'dan il-filmat flimkien ma' Mark Bugeja, Michael Gellel, Francesco Landolina u Salvatore Messina ser jaqsmu l-fligu sa San Pieri u mbagħad ikomplu sitta xilsija l-oħra lejn Catania. L-isfida maħsuba biex tgħin tfal morda bil-kanċer u għandha l-appoġġ finanzjarju tad-ditta GasanMamo u ser issir mingħajr l-għajnuna tad-dgħajjes tal-iskorta.